Fl-aħħar sigħat fiequ 182 persuna oħra mill-COVID-19 f'Malta u feġġew 258 każ minn fost 3640 test. Dan ifisser illi 92.9% tat-testijiet li saru ġew negattivi u 7.1% ġew pożittivi. Sissa fiċ-ċentri tal-ittestjar f'pajjiżna saru 691,614 test. Mindu beda jingħata l-vaċċin kontra l-COVID-19 ingħataw 73,644 tilqima. Minnhom 23,395 persuna ħadu t-tieni doża. Intant fl-aħħar 24 siegħa anzjana ta' 83 sena u raġel ta' 76 sena mietu waqt li kienu pożittivi għal COVID-19. Fil-bulettin mediku ta' kull nhar ta' ġimgħa, is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, spjegat li t-tilqim fil-pajjiż qed jimxi skont l-istrateġija u fil-fatt mill-Erbgħa illi għadda bdew jitlaqmu l-ħaddiema fil-qasam edukattiv. B'kollox, l-awtoritajiet tas-saħħa għandhom id-dettalji ta' 25,000 persuna meqjusa vulnerabbli f'Malta Għawdex, illi l-maġġoranza tagħhom irċivew l-invita t-tilqim ukoll. Qalet ukoll illi minn dan il-grupp ta' persuni raw konkurrenza tajba u fatal biss ftit anzjani li għadhom jgħixu fil-komunità u li għandhom bejn il-75 u 80 sena illi qatt iridu jirċievu l-istedina għat-tilqima. Dawn se jibdew jitlaqmu fit-8 ta' Marzu. Hawnhekk il-Professur Gauci spjegat illi l-impatt pożittiv tat-tilqim diġà qed jinħass fid-djar tal-anzjani e kif in-numru ta' każijiet naqas. Bħalma tiftakru anka jekk taraw minn din il-graff li qabel kien qed ikollna numru ta' każijiet fid-djar tal-anzjani, issa n-numru ta' każijiet naqas fejn hawnhekk għandna dal-aħħar ġimgħa kellna biss 4 tidjar li kellhom każijiet u ma kinux jaqbżu l-4 każijiet f'din il-ġimgħa f'kull home. U għandna wkoll ftit każijiet li għadhom attivi f'St. Vincent de Paul fejn hemmhekk ukoll għaddej it-tilqim tajjeb ħafna. L-awtoritajiet tas-saħħa għandhom ukoll id-dettalji ta' kull persuna f'Malta illi diġà tlaqmet biex il-quddiem ikunu jistgħu jsiru l-passaporti tal-vaċċin li din il-ġimgħa stess ġew diskussi anke f'summit bejn il-mexxejja Ewropej.